Il-Ministru għal-Enerġija u s-Saha Konrad Mitzi fetaħ li kontra l-Viċi Kap Nazjonalista Beppe Fenekadami. Dan fene wara li Fenekadami kien l l-esponent tal-oppozizjoni li wara ħafna sfidi ripeta barra mil-Parlament, partim il-diskors ma famanti li jagħmel il-Kap tal-oppozizjoni taħt privileċ parlamentari. Beppe Fenek is-sandu kull opportunità li pil-provi fil-orti għal il-Ministru Mizzi dwar dikjarazzjoni fejn is il-miljoni brabta ma trust fund tal-familja Mizzi. L-istarrija komplittajt li l-unika miljoni veritira u ma l-miljoni euro li daħlet il-kumpanija ta' Simon Buzzuttil f-konsulenzi mill-amministrazzjoni preċedenti u l-miljoni euro li daħlet u il-kumpanija ta' Fenek f f'konsulenzi mill-amministrazzjoni preċedenti. Mitzi fakkar kif minnkeja kull sfida li saritlu, il viċi kap nazjonalista Beppe Fene Kadami et jirrifjuta li podġi lilu n-nifsu għal dan fuq il-flus li għandu depozitati il bank u l-propietajiet tijaw. Intant il-kap tal-oppozizjoni għadu et jibzaj jirrepeti barra l-allegazzjonijiet għarriqa li għamel fil-parlament għal-mitzi li zid kif l-sfida tip em. Dan biex jirġajajt l-istess klim minn għajr privileġġ parlamentari biex imbat ikollu jġib il-provi.